darrejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun ħdejn kemm kien jiswili li qatt ftit għaddej int lil maġġieri għajn ta' fejn inħossok qribi f'kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għadha x-xemx mixtiela dur is-sejl fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix minħabba fejn ma rridekx tinsa l-wedien nerġa' ntennilek li lilek irrid int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin ersaq qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix minħabba fejn kont ħlamt u qomt mibluħ li mħaddam lejk bid-dmuħ finni keddejt nirtoħ għax rajtek sejra l-buħ fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilmaħdija din qalbi tgħix minħabba fejn din qalbi tgħix minħabba fejn.